Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Fil-Knisja Arċipretali ta' Santa Marija fiż-Żebbuġ Għawdes saret qudisa preżenti katavre sabiex tfakkar il-memorja tal-eks Ministru Laburista l-Professur Edwin Grech. It-tabib Grech miet l-erba' fl-għomor ta' 94 sena huwa missier Karen Grech li nqatlet innoċentament permezz ta' ittra bomba indirizzata lilu. Edwin Grech irrappreżenta lil poplu fil-Parlament f'isem il-Partit Laburista f'żewġ leġislaturi fis-seba' waħda jiġifieri ta' bejn l-1992 u l-1996 u tmien waħda ta' bejn l-1996 u l-1998. Huwa serva bħala Ministru għas-Sigurtà Soċjali. Kienet ix-xewqa tal-Professur Grech li ssir qudiesa ta' memorja fir-raħal Awċi taż-Żebbuġ fejn għex għal parti kbira ta' ħajtu. Fl-omilija tiegħu l-Arċipriet Ġwan Sultana fakkar li l-Professur Grech fem li ħajja faċli ma tagħtix sodisfazzjon, tant li għall-aħħar 45 sena huwa beka t-telfa ta' bintu Karen imma fakkar il-memorja tagħha billi ċċelebra ħajjitha. Huwa qal il-Professur Grech ta' talima lill-umanità permezz tal-mod kif għex ħajtu għaliex iddedika ħajtu għas-servizz tal-oħrajn u tal-ħajja lil-luf ta' pazjenti permezz tal-professjoni tiegħu ta' tabib. Sa dan it-tant il-funeral tal-Professur Edwin Grech se jsir nhar it-tnejn fil-Knisja Parrokjali tal-Madonna tal-Ordes f'San Ġwan. Il-korteo funebri se jitlaq mill-Isptar Mater Dei fid-9 ta' filgħodu, jgħaddi minn quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun fid-9:15 u jibqa' sejjer lejn il-Knisja Parrokjali f'San Ġwan fejn issir qudiesa preżenti katavre fl-10. Il-Professur Grech kien esprima xewqa li l-aħħar tislima tingħatalu fl-istess lokalità fejn kienet inqatlet bintu Karen b'ittra bomba fl-1977.